L-Awċin mhux poplu tat-tieni klassi u għandhom kull dritt li jgawdu l-benefiċċji kollha tassu akbar konness ma' Malta u mal-Ewropa li jġib gvern ġid nazzjonalista. Gvern li investi b'saħħa fil-konnettività Awċija b'żewġ vapuri ġodda, wieħed minnhom riservat esklusivament għall-merkanzija biex jixpruna l-industrija u l-manifattura f'Għawdex. Sostnew dan il-kelli mewlini tal-Partit Nazzjonalista Peter Agius fl-imkien ma' deputati Kevin Kutajjar u Joseph Ellis f'messaġġ li taw mill-Port tal-Imġarr f'Għawdex. Peter Agius spjenga kif bħalma għamel fil-passat fejn viżjoni l-Partit Nazzjonalista investa fi tliet vapuri li ppermettew żvilupp u xogħol f'Għawdex għal dawn l-aħħar 30 sena, issa l-Partit Nazzjonalista lest li jmexxi lil Għawdex għal pass li jmiss billi jinvesti f'żewġ vapuri ġodda li jiżdiedu mal-flotta eżistenti. Partit Nazzjonalista tipproponi li jiżdiedu żewġ vapuri ġodda mal-flotta tal-Gowzow Channel dan biex ikonna servizz aktar malajr u affidabli fuq iż-żmien. Wieħed minn daw il-vapuri jkun dedikat esklusivament għall-merkanzija għal xi, għax jekk irridu Għawdex joħloq ix-xogħol, jiġbed ix-xogħol anki manifattura, anki industrija, jeħtieġ li Għawdex ikollu servizz ta' trasport anki għal prodotti b'saħħtu u li jixpruna lill-industrija Awċija. Joseph Ellis elabora fuq il-proposti tal-Partit Nazzjonalista fosthom li jsir investiment sostanzjali sabiex jitkabbar il-port tal-Imġarr. Wieħed irid iħares lejn iċ-ċavetta ta' din l-aċċessibilità. U iċ-ċavetta hija l-port tal-Imġarr. Il-port tal-Imġarr huwa il-post f'Għawdex minn fejn ikun hemm il-mezzi kollha tat-trasport b'hemm Malta u Għawdex li jitilqu minnu. U għalhekk wieħed irid jara li dan il-port tal-Imġarr ilaħħaq mad-domanda ta' żminijiet. Minħadd tiegħu Kevin Kutajjar tkellem dwar il-proposta tal-Partit Nazzjonalista l-għażla fuq il-mina bejn Għawdex u Malta issir b'mod demokratiku. Aħna rridu illi l-istudji isiru kollha, il-poplu partikolarment dak Awċi ikun infurmat dwar dawn l-istudji għaliex. Kif nafu l-koll, l-aħjar li tieħu deċiżjoni u meta tkun informat. Allura qegħdin nappellaw biex il-gvern laburista ma jkomplix għaddej kif kien għaddej f'dawn l-aħħar snin, fejn pratikament ma għamel konsultazzjoni ta' xejn, ma nforma xejn il-Awċin, jibda jikkonsulta l-esti joħroġ dawk l-istudji li għandu biex imbagħad eventwalment tittieħed deċiżjoni. Xerowna Debono, Net News.